Kull sena f'Malta jinstabu aktar minn 2500 każ ġdid ta' kanċer. Biex tajn fil-ġlieda kontra din ir-realtà, l-Life Charity Foundation ilha mill-2013 tiġbor fondi għal riċerka dwar il-kanċer fl-Università ta' Malta. Sallum il-fondazzjoni ġabret aktar minn €1,100,000 għal riċerka sabiex jiġu finanzjati diversi proġetti ta' riċerka fuq tipi differenti ta' din il-marda. Il-fondazzjoni hija mmixxija minn volontiera. Ftit tal-jimilu 35 ċiklist volontier għadfu 1100 km f'60 minn Bratislava sa Vienna. Biex waslu għal din l-isfida segwew programm intensiv ta' 17 ġimgħa u għamlu madwar 5000 km ta' taħriġ għal dak kollu li se tanqalab. Laqtitna l-heat wave li kien hawn fl-Ewropa, kena temperatures ta' 39-42 degrees, feeling factor kien ta' 50 grad, ġifieri. Ċiklisti batow, ma nistax għadu ma batowx, ġifieri, ma kienu kollha high spirits, tista' tajt kollha għamluha. Anke silġ kellna nagħmluha għar-riċerka fil-kanser. Ġifieri ħana sal-aħħar. Skont iċ-ċiklisti din kienet waħda mill-akbar sfidi li affrontaw waqt l-isfida ta' din is-sena. Problemi għala fil-Kastjan għallu problemi wkoll, però din qatt ma kienet fuq persuna waħda huwa grupp u hija familja sieħa, anke bil-inċident għala li wara 4 ijiem. Kompli konferma kemm verament din il-familja li qed naħdmu kawża ġusta imma hemm laqda bejn kulħadd u s-support li sibtina huwa naħseb l-ikbar xhieda ta' kemm l-Life Charity Foundation qed tagħmel xogħol tajjeb mhux biss fil-riċerka tal-kanċer imma wkoll biex tuħseb il-community jagħmel dan l-effort kbir biex inġabru flus. Għal ħafna miċ-ċiklisti din mhijiex biss sfida sportiva, iżda wkoll waħda personali. Hu telbu l-marda tal-kanċer fil-waqt li oħrajn tilfu qraba u ħbieb li għaddew minn din il-marda. Il-messaġġ tagħhom huwa wieħed ċar illi fil-waqt ċiklist jista' jieqaf jew naqqas il-pass, pazjent bil-kanċer ma jkollux dik l-għażla. La Life Cycling Challenge tiqpa' xhieda ta' kif l-isforz tal-volontiera u tal-komunità jista' jinbidel f'investiment konkret fir-riċerka xjentifika bil-għan li fil-futur jitjiebu trattamenti u tkompli tissaħħaħ il-ġlieda kontra din il-marda.